L-attitudni ta' ħafna mill-ministri u s-segretarji parlamentari li ma jwiġbux il-mistoqsijiet leġittimi li qed isirulhom imossa li tqarreb lejn stat totalitarju, kważi dittatura. Hekk qal l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin wara l-ment formali magħmul minn Net News dwar il-mod li bih il-Ministru Clint Camilleri insulta lil ġurnalista dan l-istazzjon għax mhux bitux il-mistoqsija li saritlu. Iffaċċjat l-ment, il-Ministru Camilleri prova jiġġustifika billi qal li juża l-kelma imbeċilli meta kien qed jitkellem mal-Ministru Clayton Bartolo dwar xi ħaġa oħra. Iżda anke hawn l-IGM wera li ma jemminx l-iskuża tal-Ministru. Fil-fatt l-Istitut qal li huwa aktar minn evidenti li Camilleri induna bil-gravità tal-insult li jagħmel u prova jagħti ilu. Bl-istess mod l-IGM innota wkoll kif lanqas ma huwa aċċettabbli li l-Ministru Ian Burch din il-ġimgħa stess ipprova jiġbor dawwa fuq it-televiżjoni billi qal li l-Malti tiegħu inftiem ħażin. Għalik bil-fatti x'fatti x'għamilt inti? Għasirna xilek tassejja xogħol. Iżda l-kundanna tal-Istitut tal-Ġurnalisti tasal f'nofs iskiet li tarrax tal-Prim Ministru Robert Abela dwar dawn l-inċidenti. Xhieda ta' kemm Abela qed jagħżel li jiddefendi lil membri tal-Kabinett li huma qrib tiegħu. Wara li ddefenda lil Rosjan Kutajjar minkejja li allegatament ħadet 50,000 euro f'senserija qed tkompli jiddefendi l-aġir ta' Ian Burch u issa anke Clint Camilleri. Tant li ftit tal-jimilu Abela qalilna lil Ministru Camilleri meta seħ dan il-każ u uża l-kelma imbeċilli kienet ikellem lil Clayton Bartolo. Sa dan it-tant, l-IGM appella wkoll għal attitudni aħjar minn dawk il-ministri u s-segretarji parlamentari li jażlu li jiżgiċċaw b'xi tweġiba bħal no comment għax l-Istitut jemmen li l-Gvern hu fid-dmir li jagħti rendi kont lill poplu billi jwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti.